Il-kumpanija Torka Taka li kienet inġibet Malta biex tagħmel xogħlijiet fis-settur tal-kostruzzjoni u l-infrastruttura għandha madwar 7 miljun euro djun ma' għexieren ta' kumpaniji Maltin u issa rikorriet tal-protezzjoni tal-Qorti Torka. Taka bdiet proċeduri legali fil-Qorti Kummerċjali ta' Istanbul biex tirbaħ ftit żmien qabel ma tkun sfurzata tħallas id-djun tagħha lill-kumpaniji Maltin. Il-kumpanija tal-kostruzzjoni Torka qed titlob 3 xhur nifs biex tħallas id-djun li għandha, djun li waslu biex il-ħaddiema tagħha spiċċaw bla pagi għal xhur sħaħ. Skont rapporti uħud mid-ditti Maltin għandhom jieħdu sa 2 miljun euro mingħand it-torok. Madankollu fit-tweġibiet tal-mistoqsijiet ta' Times of Malta, il-bord tad-diretturi ta' Taka qed jinsistu li għad kbir tat-talbiet għal ħlas mill-Maltin huma ħżiena u se jkunu kontestati bil-qawwa fil-qrati mill-kumpanija Torka. Il-kumpanija kienet qed taħdem primarjament fuq il-proġett tal-Fortina li madankollu qalet li kienet qatet kull rabta ma' Taka f'Ġunju li għadda wara li ħaddiema tal-kumpanija għamlu strajk tal-ġuħ minħabba li ma kinux qed jitħallsu tax-xogħol li kienu qed jagħmlu. Min-naħa tagħhom Taka kienu qalu li kienu huma stess li terminaw il-kuntratt mal-Fortina għax il-Maltin ma kinux żammew mal-obbligi kontrattwali tagħhom. Fortina żammet lil Taka responsabbli għad-danni li riżultaw minn dewmien żejjed fil-proġett. Taka kienet ukoll involuta f'xogħlijiet fuq l-estensjoni ta' St. Vincent de Paul fost oħrajn.